Mark Philip Camilleri daħal fl-Mcast fl-2005 u ma kellux xi interess partikolari fil-programming. Xtaq jidħol fil-game developing imma u jitgħallem fl-Mcast induna li fil-verità il-programming għal qalbu ħafna. Għamel National Diploma, kompla għal Higher National Diploma, u mbagħad avvanza biex ġab degree. Sa dan it-tant u sħabu ħarġu b'idea. Bdejna freelance, hekk konna qegħdin 3 studenti mill-Mcast. U bdejna nagħmlu freelance on the side. U mbagħad eventually once li spiċċajna mill-Mcast, isserjajna iktar, formajna l-kumpanija, issa l-kumpanija qegħdin 6 minn nies u sejrin tajjeb ħafna. Beda xogħol full-time u ħalla l-kumpanija tiegħu fuq bażi part-time. Ħadem għal sentejn imbagħad tela l-Ingilterra fejn għamel Masters fl-Advanced Computer Studies. Ġie lura Malta u beda jiffoka fuq il-kumpanija tiegħu b'mod full-time. Stqar li fl-Mcast sab fatturi li għenuh jasal. Il-lectures tagħna kienu very practical, kienu very hands-on, kienu nies li ġew mill-industrija wkoll li ħadmu fl-industrija u hemmhekk vera kellna hands-on experience ta' latest technologies, affarijiet li għadna nużaw hawnhekk kuljum. Kellna wkoll modules ta' entrepreneurship li għenuna biex formajna l-business u affarijiet hekk. Issa li minn student Mark Philip huwa f'pożizzjoni li jimpjega ifittex nies b'ċertu ħiliet. Infittxu skills li huma practical hands-on skills, għandi bżonn fis-sens mhux ħanfittex alright it-teorija, imma għandi bżonn xi ħadd li jista' jkkodja, xi ħadd li nista' nafdah bit-task li ntih. Fl-aħħar ġimgħat it-tmexxija tal-Mcast għamlet ċari l-ħsieb li fi żmien li ġej toffri iktar degrees saħansitra f'livell ta' masters u din il-kumpanija tagħti kuraġġ lil ħafna studenti. Iż-żewġ diretturi tal-kumpanija li kull ma jmur qed tespandi ġejjin mill-Mcast. Minn barra żewġ ħaddiema oħra li wkoll gradwaw minn hemm. Dan ifisser 4 minn total ta' 6.